Pajjiżna rreġistra rekord ta' skart organiku li ġie separat u ddaħħal għand il-Wayserf biex ikun jista' jiġi pproċessat. Dan hekk kif sissa kien hemm żieda ta' 35% fuq is-sena l-oħra. Il-ġurnal l-Orizzont irrapporta kif il-Wayserf spjegat li l-iskart organiku tal-Borża l-Bajda jidħol kollu f'impjant apposta u dan jiġi kkonvertit f'enerġija ħadra u rinnovabbli. Kelliema għall-Aġenzija spjegat li meta jiddaħħal skart organiku li jkun jikkonsisti biss fi frott u ħaxix, dan jiġi ipproċessat fil-komposter li għandha il-Wayserf ta' Qali b'arranġament mal-bdiewa biex isir kompost u jerġa' jingħata lill-bdiewa għar-raba tagħhom. Madankollu hemm ammont ta' skart organiku li għadu jintefa' fil-Borża Sewda u minkejja li Wayserf għandha sistemi fis-seħħ biex tieħu dak kollu li tista' minn dan l-iskart imħallat, sissa dan l-iskart fil-Boros Sowet xorta għadu jispiċċa fil-miżbliet. Meta l-iskart ma jitħallatx jista' jinbidel f'riżorsa, iżda meta l-iskart jintrema f'miżbla jintilef għal dejjem. Il-Wayserf sostniet li kulħadd għandu jagħti sehmu biex ma jitħallas skart li jista' jiġi inseparat u jiddawar f'riżorsa. Intqal li biex tkompli tikkoraġġixxi lil dawk li jiġġeneraw l-iskart ħalli l-materjal li jinġib fil-faċilitajiet jasal is-separat u mhux imħallat, il-Wayserf introduċiet gate fees ġodda li jintalbu għal kull tunnella ta' skart biex dak li jasal is-separat ikun orħos minn dak imħallat.